Tnediet konsultazzjoni pubblika sabiex jingħata dritt tal-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena fl-elezzjoni ġenerali u l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kif ukoll sabiex dawn l-istess żgħażagħ jingħataw id-dritt li jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dan wara li d-dritt li jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ngħatalhom sentejn ilu. Din kienet waħda mill-wegħdiet tal-manifest elettorali fl-aħħar elezzjoni ġenerali, kif spjegat is-segretarju parlamentari responsabbli mir-riformi Giulia Farrugia. U konna esploraw mistoqsijiet li jistgħu jqajmu diskussjoni m'għaliex jekk persuna li għandha inqas minn 18 sena iġġib l-akbar ammont ta' voti għaliex il-poplu emmen f'dak l-individu. Għandu jingħata dritt li jkun is-sindku nemmen il din il-mistoqsija m'għandniex nibżgħu minnha. Din il-konsultazzjoni pubblika ser iddum miftuħa 4 ġimgħat fejn il-pubbliku huwa mitlub jirrispondi set ta' mistoqsijiet li ser ikunu aċċessibbli fuq is-sit elettroniku konsultazzjoni.com. Andrew De Battista li qed imexxi l-konsultazzjoni spjega li wara l-konsultazzjoni se jinħema dokument bir-rakkomandazzjonijiet. Hekk wara ħajġi maqut dokument. Dokument li ovvjament ħajkun abbażi tal-riċerka wieħed jista' jgħid li tkun ħarġet minn dan il-proċess u hemmhekk nibqgħu mixjin il quddiem sabiex nimxu u anke nitilgħu lejn il-Parlament sabiex tittieħed deċiżjoni ta' kif ħanaħdmu. Intant, waqt li fil-Berġa ta' Kastilja tnediet din il-konsultazzjoni, iż-żgħażagħ qalu tagħhom fejn spikka s-sodisfazzjon fuq wiċċhom. Irridu ngħidu wkoll il-Gvern kien daħħal fis-seħħ li qed li studenti ta' 16 sena jivvutaw u issa isu l-affarijiet sejrin waħda wara l-oħra. Dawn huma affarijiet pożittivi. Din hija xhieda li hawn xi ħadd li għandu fiduċja verament fiż-żgħażagħ ta' pajjiżna. Il-Partit Laburista kien kommess li jinvolvi aktar żgħażagħ fil-politika u din hija turija ċara li se nkunu apparti issa żgħażagħ ta' 16-il sena u fuq se jkunu qegħdin jivvutaw issa wkoll se jkunu qegħdin jistgħu jkunu kandidati fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u għalhekk dan jagħti lok għal aktar idejat innovattivi. Preżenti għal din il-konferenza kienu wkoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Silvio Parnis. Is-Segretarju Parlamentari Grima qal li jinsab gburi li dan il-pass qed jittieħed proprju fl-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li bħalissa l-Gvern għaddej b'ħidma sabiex isaħħaħ il-qasam tal-Kunsilli Lokali u għalhekk din ir-riforma ser twassal għal aktar tisħiħ peress li jista' jkollna firxa aktar wiesa' ta' kandidati.